Malta komplet issaħħaħ il-livell ta' preparazzjoni tagħha quddiem emerġenzi u riski industrijali permezz ta' investiment ta' 7 miljun euro f'apparati u vetturi ġodda d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Dan l-investiment maqsum bejn sistemi speċjalizzati u vetturi ta' attività nar industrijali u residenzjali għandu lan li jkompli jsaħħaħ il-kapaċità tal-pajjiż fil-prevenzjoni, l-intervent rapidu u l-protezzjoni tal-ħajja. Ma' 3 miljun euro minn dan l-investiment se jmorru għal vetturi ġodda u teknoloġija avvanzata li kapaċi tanalizza sustanzi kimiċi tossiċi u perikolużi b'aktar preċiżjoni u effiċenzja fit-taqsima, magħrufa bħala ħażmat. F'konferenza tal-aħbarijiet it-tnejn filgħodu ġew ukoll inawgurati żewġ trakkijiet ġodda tat-tifit nar għal żoni industrijali li se jkunu stazzjonati wieħed f'Malta u ieħor f'Għawdex b'kapaċità fuq skala kbira ta' 4,000 litru ilma. Il-Ministru responsabbli mill-korpi dixxiplinati Byron Camilleri enfasizza li dan mhux investiment ordinarju f'vetturi, iżda wieħed dirett fis-sigurtà nazzjonali li jagħti serħan tal-moħħ lill-familji, lill-ħaddiema u anke dawk li jażlu li jinvestu f'Malta. U spjega kif il-preparazzjoni llum saret pilastru essenzjali għal pajjiż modern, partikolarment f'kuntest fejn jiżdiedu l-isfidi relatati ma' sustanzi kimiċi, fuels u riski industrijali. Malta preparata hija Malta aktar sigura, Malta li tagħti aktar serħan il-moħħ lil Maltin u Rawċin li qabel xejn naħdmu fil-prevenzjoni għalla ma jinqala xejn, però kien qala xi ħaġa għandna mhux biss dan il-makkinarju din l-għodda imma l-aqwa ħaddiema possibbli tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili flimkien ma' ħaddiema oħrajn illi jiġu fuq il-post sabiex jassistu lil Maltin u Rawċin. U nistgħu nagħmluha għax għandna ekonomija tajba illi nistgħu mbagħad naffordjaw dan it-tip ta' investiment massiġġ mhux is-second hand ta' qabilna sabiex insalvaw u nipproteġu. Id-Direttur Ġenerali tal-Protezzjoni Ċivili Peter Paul Colleiro ukoll spjega li s-sustanzi kimiċi huma parti inevitabbli mill-ħajja moderna, speċjalment f'żoni industrijali u għalhekk hemm bżonn ta' għodod speċjalizzati biex jitnaqqsu r-riski għal ħaddiema u għall komunità. Hemm strumenti avvanzati ħafna li jindunaw x'inhu l-materjal li inti qed dik il-problema, kif ukoll x'għandek għandek l-affarijiet biex tista' taħdem, kif ukoll jekk wieħed mill-pumpira tagħna waqt ix-xogħol jiġi mċappas b'dan l-istess materjal perikolus, barra li jkollu l-ilbis protettiv, inkunu nista' jiġi dekontaminat u jitneħħa minn fuqu b'mod sigur. Colleiro appella wkoll lill-pubbliku biex waqt li l-Protezzjoni Ċivili qed tagħmel il-pass tagħha b'investiment sostanzjali mill-Gvern, ir-responsabilità tibqa' waħda kollettiva fejn kull persuna u kull kumpanija għandhom jimmaniġġjaw sustanzi kimiċi b'attenzjoni u skont il-protokolli stabbiliti.